it-talim huwa lajn ta' kull ġid. It-talim veru huwa sors ta' abbundanza. It-talim huwa lajn ta' kull ġid. Għalhekk nitolbu lill-Ispirtu l-koll mill-ġdid. Spiritu Santu Alla dawa l-essensi kebes il-qalb tal-iskolari ta' Ġesu Kristu. Spiritu Santu Alla dawa l-essensi kebes il-qalb tal-iskolari ta' Ġesu Kristu. Mis-santuarju tijak etem għatina l-erf il-qat ma jintem. Mis-santuarju tijak etem għatina l-erf il-qat ma jintem. It-talim huwa lajn ta' kull ġid għax bih nintebħu bil-qawwa kbira tal-Alla. It-talim huwa lajn ta' kull ġid. Mellejja nofru din it-talba l-koll mill-ġdid. Spiritu Santu Alla dawa l-essensi kebes il-qalb tal-iskolari ta' Ġesu Kristu. Spiritu Santu Alla dawa l-essensi kebes il-qalb tal-iskolari ta' Ġesu Kristu. Mis-santuarju tijak etem għatina l-erf il-qat ma jintem. Mis-santuarju tijak etem għatina l-erf il-qat